Ikompli l-attak tal-Partit Nazzjonalista fuq l-ogħla istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Wara l-attakki fuq l-Armata, il-Pulizija u l-Awditur Ġenerali, din id-darba l-Partit Nazzjonalista jitfa' dubji fuq il-ħidma tal-Avukat Ġenerali. Wasal il-moment li l-Avukat Ġenerali jikkjarifika il-pożizzjoni tiegħu. Wara x-xhieda tal-eks kummissarju tal-Pulizija John Rizzo dwar il-każ tal-eks kummissarju Ewropew John Dalli, Busuttil jitfa' dellijiet fuq it-tenibilità kemm tal-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit kif ukoll tal-Avukat Ġenerali. Busuttil ma jistax jifhem kif l-Avukat Ġenerali seta' biddel femtu fuq il-każ ta' Dalli u jiddeċiedi li ma hemmx każ li jittella l-qorti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-istess Avukat Ġenerali għandu jiċċara l-pożizzjoni tiegħu. Fuq il-Kummissarju tal-Pulizija Zammit, Busuttil sostna li l-pożizzjoni tiegħu mhijiex tenibbli għaliex dejjem skont Busuttil Zammit huwa iktar leali lejn il-Partit Laburista milli lejn il-poplu. Il-pożizzjoni tal-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit mhix aktar tenibbli. Fil-waqt li ammetta li l-Partit Laburista m'għandux jirbaħ meta ma jtellax lil Dalli l-qorti, Busuttil jitfa' l-ħtija fuq il-Prim Ministru Joseph Muscat u jakkuża lill-Gvern b'intħil politiku. Dan meta d-dikjarazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista bbażati fuq l-opinjonijiet tagħhom stess ma jagħmlu xejn ħlief jattakkaw u jxekklu l-fiduċja li tant qed jisħqu fuqha.